Il-Gvern qed ifassal pjan biex jgħin lis-setturi l-aktar milquta mill-pandemija, hekk ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela f'intervista fir-Realtà f'Bormla l-Ħadd filgħodu. Qal kif dan il-Gvern irnexxielu jiżgura li kulħadd joħroġ minn din il-maratona li imponiet fuq id-dinja il-pandemija u li kull min ikollu bżonn l-għajnuna ser jibqa' jsib il-Gvern warah. Ħabbar li l-Gvern qiegħed jara kif ser ikompli jgħin wara l-pandemija permezz ta' pjan ta' għajnuna għal dawk l-aktar milquta. B'dak li għamilna bħala Gvern se niżguraw li naslu sat-tarf tal-maratona u min jibqa' jkollu bżonn l-għajnuna se nibqgħu hemmhekk warajh u maħna se nabbandunaw lil ħadd. Hekk nista' ngħidlek aħbar illum. Aħbar li bħalissa fil-imkien ma' numru ta' ministri fil-kabinett immexxi minni qed niddiskutu aktar għajnuna li tkun targeted lis-setturi l-aktar milquta. Stqarr li l-weight supplement irid jibqa' jingħata sakemm in-negozji jkunu jistgħu jimxu mingħajru, dan anke bis-saħħa ta' karus b'saħħtu li kellu pajjiżna u li seta' jintuża f'dan iż-żmien diffiċli għad-dinja kollha u l-vouchers li se joħroġ il-Gvern kif imwiegħed fil-budget ukoll ser jagħtu imbuttatura lin-negozji. Dr. Abela nnota wkoll kif fil-waqt li pajjiżna kompla jżid l-infiq fil-benefiċċji soċjali li fl-2020 qabżet il-biljun euro, id-dipendenza fuq l-assistenza soċjali komplet tonqos kif anke der fi statistika uffiċjali din il-ġimgħa stess. Jekk telimina issa l-benefiċċji targeted soċjali kollha li tajna għal waqt il-COVID xorta jifdal li dik in-nefqa soċjali fl-2020 kienet iżjed minn qatt qabel. U għaliex 3/4 minnha minn dik in-nefqa hija fuq dawk is-96,000 pensjonant illi sena wara sena żidna il-pensjoni tagħhom. U konvinti minn dan l-approach li ma nistgħux qatt aħna nħallu lin-nies waħedhom, filwaqt li nibqgħu ninċentivaw ix-xogħol, irridu nibqgħu nwiżnu lil minu l-aktar fil-bżonn fis-soċjetà tagħna. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif is-suċċess fil-proċess ta' vaċċinazzjoni huwa frott l-isforzi li saru fl-istadju tax-xiri tal-vaċċin. Stqarr kif fil-waqt li l-Oppożizzjoni qalet li fil-pandemija il-Gvern berbaq il-flus, illum għandna wieħed mill-aħjar programmi ta' tilqim fid-dinja. Kull pajjiż mis-27 kellu l-għażliet tiegħu. Aħna milna tagħna. U għamilna tagħna b'mod ambizzjuż għax kellna l-ekonomija li permettitilna. Għax kellna l-finanzi tal-pajjiż li meta ġejna l-għażla li kellu jagħmel kull pajjiż jekk nażlux li nixtru minant li raħas ditta, jekk nażlux li nixtru minant ditta waħda. Aħna x'għamilna? Għamilna għażla li nixtru minant kull produttur. Iżda mbagħad għamilna t-tieni għażla li ma nixtrux f'dożi biss daqskemm għandna popolazzjoni, imma li nixtru ferm li minn hekk. Spjega kif it-tliet prijoritajiet fit-tneħħija tal-ewwel sett ta' miżuri kienu l-anzjani, l-edukazzjoni u s-saħħa u kif kien importanti li pajjiżna jibqa' f'sitwazzjoni fejn ikun jista' jikkontrolla tajjeb il-firxa tal-virus. Filwaqt li l-investiment ta' 20 miljun euro ser jimbotta s-settur turistiku, il-Prim Ministru spjega kif l-isforzi kbar li qed isiru sabiex tkun ikkontrollata il-pandemija ukoll ser jattiraw iżjed turisti lejn pajjiżna. Ewlieni fil-fema tiegħi bħala kriterju ta' fejn se jmorru, turist għandu l-għażla. Turist li ġej mir-Renju Unit għandu għażla fejn jmur jista' jmur f'diversi pajjiżi madwar l-Ewropa u madwar il-bqija tad-dinja. Ma se jkun qed iħares fosthom kemm pajjiż huwa sigur mill-COVID, kemm il-pajjiż tratta tajjeb il-pandemija, imma mbagħad ma ħallejniex it-turiżmu għal xortieħ investejn 20 miljun euro. Il-Prim Ministru Abela appella għad-dixxiplina u stqarr kif l-infurzar tal-miżuri marbuta mal-pandemija ser jibqa' b'saħħtu. Jekk se nkunu iggalbati kif konna sa issa bis-saħħa tal-poplu kollu u nkunu kawti u niftħu b'mod gradwali u b'mod bil-għaqal, is-sajf ta' turiżmu se niżgurawh u se niżguraw futur sabiħ għal pajjiżna.